سلام عليك ماريا بالgrazia mia il mole mie il mole mie إنبك انت في وسط النساء وإنبيرك الفراق تالجوفتيك جسوس Ave Maria Il-Sister Teresa Camilleri Agostinjana nsellimlek u nilqek għal riflessjoni oħra dwar Omna Marija. Ma qabel xejn, insejħu fostna Trinità Qaddisa l-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Naraw Marija Omna żissemmija x'beħsieba tal-limna llum, mit-titli oriġinali li tagħna Don Tonino Bello permezz tal-ktieb tiegħu li jġib it-titlu Marija, Mara ta' żminijietna. U t-titlu li għandna x'nirriflettu llum huwa verament sabiħ dwar Omna Marija, iva. Marija, Mara fit-tqala. Baqgħet ma' Eliżabetta għal 3 xhur, u mbagħad reġgħet lura lejn darha. Il-Vanġelu din id-darba ma jgħidilniex jekk telqitx tħaffef Marija lura kif kien ġara fil-vjaġġ l-hawn, imma nistħajlu li hekk kien. Min Nażaret Marija kienet kważi ħarbet maġla bla ma selmet lil ħadd. Dik is-sejħa tal-għaġeb minn Alla kienet ħawditha. Bħalli kieku f'salt wieħed fid-dar ċkejkna tagħha kienet infetħet ħofra kbira u hi kienet mixja bil-mejt fuq ix-xifer. U allura biex ma taqax fl-abbiss kienet iggranfat mal-muntanja. Għalhekk marret għand Eliżabetta wkoll. Immissa kien hemm bżonn li terġa' lura. Dawn it-3 xhur fil-beraħ tal-għoljiet kienu biżżejjed għalija biex issikket qalbha b'taqla. Rib ta' Eliżabetta kienet waslet sa żmienu in-novizzjat ta' tqala li tagħha naqra bdiet tikxef is-sigriet. Issa kien hemm bżonn tinżel fil-pjanura u taffronta saqajja mal-art Marija. Il-problemi li magħhom tħabbat wiċċha kull mara fit-tqala. B'xi komplikazzjoni jew 2 iktar. Kif ħanejdlu dittajt Marija lil Ġuseppi, kif se ngħidlu? U lil sħaba li magħhom sa ftit żmien ilu kienet qasmet il-ħolm tagħha ta' tfajla innamrata. Kif kienet ħadd tfissrilhom il-misteru li kien tfaċċa f'ġufa. X'kienu ħajgħidu fir-raħal? Iva, anki f'Nażaret ridet tasal malajr kemm jista' jkun. Għalhekk ħaffet il-passi tagħha kważi tisfen fuq iċ-ċaq fuq kollox. F'dawk il-modijiet qalb il-kampanja kienet qed tħossha bħal imbuttata mir-riħ li imma il-weraq tas-siġar taż-żebbuġ u l-friaj ta' dwieli ma tantx kienu jħalluk tħoss il-fewġa tiegħu fi sħana kajmana ta' sajf Palestinjan. U issa issemmija biex tikkalma t-taħbit ta' qalba li 3 xhur qabel ma kinitx ħassitu hija u tila, intefet ftit bil-qiegħda fuq il-ħaxix. Kien biss issa li ntebħet li żaqqa kienet mejlet bħal qluħ u fehmet għall-ewwel darba
li dak il-qluħ ma kienx tila fuq dajfa tagħha ta' mara, imma fuq il-bastiment kbir tad-dinja biex iwasslu lejn xtut imbeda. Bilkemm kienet għadha rifset qrib dara li Giuseppe mingħajr biss talaba tfisser iżjed l-ispjegazzjonijiet mogħtija mill-anġlu ħada minnu fih għandu. U kien kuntent li seta' jkun qrib tagħha. Ħsiebu x'għandha bżonn. Kien jifhem Giuseppe l-ansjetajiet tagħha. Kien jaqra lejja li kienet taqa' fuqha hekk ħabta u sabta. Jenna fit-tħejjijiet għal-ħlas li issa ma kienx wisq il-bogħod. Lejla minnhom Marija qaltlu: "Isimgħu Giuseppe, qed jiċċaqlaq." "Hawn Giuseppe." Qiegħed fuq ġufa idu, ħafifa bħal tebqa' tajm u ħast ferfira ta' ferħ tiġri ma' ġismi kollu. Tiġri ma' ġismu kollu. Marija ma kienitx barranija għad-batijiet li jkollha tgħaddi minnhom kull mara fit-tqala, le, anzi fiha bħal kienu jiltaqgħu it-tamiet. Iva, imma anki l-biżgħat tan-nisa kollha fit-tqala. X'qed jiġri minn dan il-frott? Għadu mhux matul kienet taħseb li qed inġorr fih dani. Hekk kienet taħseb Marija bħal kulhom. Se tħobbu n-nies. Se jkun kuntent fil-ħajja. U kemm se nħossu tqil fuqi il-vers tal-Ġenesi li jgħid: "Blu ġieħ tilet it-tfal." Mit mistoqsija bla tweġiba kellha Marija. Mit profezija ta' dawl, imma anki mit tħassib. L-intiżġu madwarha meta l-qraba fil-għaxija baqgħu jagħmlula kumpanija sa tard bil-lejl. Kienet tismagħhom bla ma titħawwad u titbissem kull darba li xi ħadd kien jgħid minn taħt il-sien: "Naqta' rasi li tifla ħajkollha Marija." Eżis semmija, induru lejn din omna u ngħidula: "Santa Marija, mara fit-tqala." Għajn li permezz tagħha mill-qċaċet tal-għoljiet eterni wasal saħanna l-ilma tal-ħajja. Enna Marija nilqgħu bħala don kull ħlejqa li tiġi f'din id-dinja kemm għandna bżonna. Intennu wiela din it-talba lil Marija. Enna nilqgħu bħala don kull ħlejqa li tiġi f'din id-dinja. Ma hemm l-ebda raġuni li tista' tiġġustifika ir-rifjut tagħha. Nkomplu intennula u ngħidula: "Santa Marija mara fit-tqala." Ħlejqa l-aktar ħelwa li fil-ġisem verġinali tiegħek offrejt lill-Etern, il-post fejn jinżel fi żmien, senduq ta' ħlewwa li fih ġie jingħalaq, dak li jismewwiet ma jesgħux. Aħna qatt ma nistgħu nkunu nafu Marija bliema kelmiet kont twieġbu intu tħossu joqbos taħt qalbek bħal donnu jrid jinseċ minn qabel iż-żmien kollokji ta' mħabba miegħek. Forsi f'dawk il-mumenti staqsejt lilek innifsek jekk kontx int li qed tagħtih it-taħbita ta' qalbu jew kien xu li qed jisilfek tiegħu. Saret mimlija ħolm dawk tiegħek Marija waqt li intu tinseċ
mad-daqqa taċ-ċombini b'idejk stess hekk ħfief kont qed tħejjilu ħrieqi tas-suf, imma fil-ħemda ta' ġufek Marija kont qed tħitlu libsa oħra tal-laħam. Min jaf kemm drabi bsart dik il-libsa jum wieħed kien se jkun hemm min iċarratilu. U hawn wiċċek għal waqt wieħed kien jitkemmex fid-dieqa. Imma mbagħad kont terġa' titbissem int u taħseb kif fi ftit ta' żmien ieħor in-nisa ta' Nażaret x'in jiġu iżuruk wara l-ħlas tat-tarbija se jgħidulek dan il-kliem. F'kollox l-ommu jiġbaħ. Santa Marija, mara fitqala, għajn li permezz tagħha bil-qċaċet tal-għoljiet eterni wasal sa għandna l-ilma tal-ħajja. Għenna nerġgħu ngħidulek nilqgħu bħala don kull ħlejqa li tiġi f'din id-dinja. Ma hemm l-ebda raġuni li tista' tiġġustifika r-rifjut tagħha. Ma hemm l-ebda vjolenza li tista' tilleġittimizza il-vjolenza. M'hemm l-ebda programm li ma jistax jinqabes quddiem il-miraklu tal-ħajja li bdiet twarrad. Marija, nitolbuk, ersaq bis-swit Marilena li ta' 40 sena ħadd iddispra għax ma tafx kif tista' taċċetta maternità mhix mixtieqa. Wiżen lil Rożarja li ma tafx kif taffronta n-nies wara li hu qabad u telaq u ħallija weħedha bid-destin ta' tfajlahom f'idejha. Marija, nebbaħ bi kliem ta' maħfra lil Luċija li wara dak il-ġest ta' bluha ma tistax issib paċi u kull filgħaxija ixxarrab l-imħadda bidmugħ ta' soba. Erġa' emla bil-ferħ Marija id-dar ta' Antonietta u Marko li qatt miegħha tintela bil-pargiet ta' tarbija u għejdilhom li l-imħabba reċiproka tagħhom li ħadd u xejn ma jista' jibdel diġà hija ħlejqa biżżejjed biex timla il-ħajja tagħhom. Santa Marija, mara fitqala, grazzi, għax jekk lil Ġesù ġarrejtu f'ġufek għal 9 xhur, lilna Marija qed iġġorna għal ħajjitna kollha. Atina Marija il-fattizzi tiegħek, sawwarna fuq il-wiċċ tiegħek, naqqax fina l-karatteristiċi tal-ispiritu tiegħek Marija biex meta jasal għalina d-dies natalis, ġifieri d-data tal-mewtana, jekk il-bibien tas-sema jinfetħu beraħ għalina bla nkwiet ta' xejn, dan ikun biss minħabba f'dan ix-xebħ imqarjek dajjef tagħna miegħek, Għażiża Omna. Inkomplu ftit is-semmija naraw din Omna x'tixtieq tallimna permezz ta' dan it-titlu Marija, mara li tilqa'. Il-frażi insibuha f'test tal-Kunċilju u hi mill-isbaħ kemm għat-tagħlim li fiha u kemm għall-qosor tagħha. Tgħid li fit-tħabbira tal-Anġlu il-Verġni Marija laqet f'qalbha
u f'ġisimha il-verb ta' Alla. F'qalba u f'ġisimha. Jiġifieri Marija kienet dixxiplu u om tal-verb, dixxiplu għax tat widen għall-kelma u żammitha dejjem f'qalba. Om għax offriet ġufa lill-kelma u ħarsitha għal 9 xhur fit-teżor ta' ġisimha. Sant'Ugustin wasal biex qal li Marija iktar kienet kbira għax laqet il-kelma f'qalba milli għax laqetha f'ġufa. Forsi biex nifhmu sal-qiegħ nett il-ġimiel ta' din il-verità il-vokabularju mhuwiex biżżejjed. Ikollna nirrikorru għall-espressjonijiet viżivi. U allura m'hemm xejn aħjar milli nduru mill-ġdid lejn ikona ċelebri tal-Lvant li turi din l-ikona lil Marija bl-iben divin tagħha Ġesu impinġi fuq sidirha. Hija indikata bħala il-Madonna tas-Sinjal, imma tista' tissejjaħ il-Madonna tal-akkoljenza li tilqa' għax b'dirajja mollija l fuq f'atteġġjament ta' offerta jew ta' waħda li qed iċċedi kollox hija tidher bħala simbolu ħaj tal-ikbar ospitalità. Marija laqet fil-qalb tagħha. Dan ifisser li fil-ħsibijiet tagħha għamlet wisa' għal ħsibijiet ta' Alla. Imma b'daqshekk ma ħassitix imsikta, offrit minn jedda l-art verġni ta' ruħha biex fiha iwarrat il-verb. Imma ma ħassitha Marija misruqa minn xejn li hu tagħha. ċeditlu bil-ferħ Marija il-ħamrija l-aktar mhux mimsusa tal-ħajja interjuri tagħha, imma mingħajr ma kellha għax tnaqqas mill-ispazji tal-libertà tagħha. Marija għamlet amara stabbli għal mulej fl-iktar kmamar sigriti ta' ruħha. Imma l-preżenza tiegħu ma ħassitix bħala violazzjoni ta' dara. Laqetu bil-qalb, offritlu ġufa. Marija laqet ukoll fil-ġisem tagħha. Dan ifisser li ħasset fuq il-pis fiżiku ta' persuna oħra li bdiet tagħmar fil-ġuf tagħha ta' om. Jiġifieri adattat ir-ritmi Marija għal dawk ta' dak li ġie jammar għandha. Għamlet bidliet fid-drawwiet tagħha biex taqdi dmir li bla dubju ma ħaffilix ħajjitha. Ikkonsagrat jima biex iġġor fiha ħlejqa li ma kinitx ħateħlisha minn tħassib u taħbit. U la darba l-frott imbierek tal-ġuf tagħha kien il-verb ta' Alla li jinkarna għas-salvazzjoni tal-bnedmin tiegħi u tiegħek eżis semmija. Marija femet li flimkien mal-ulied kollha ta' Eva kienet daħlet f'obbligu ta' akkoljenza, jiġifieri li tilqa' li kellha tħallas bl-istess dmugħ tagħha. Laqet Marija fil-qalb u
u fil-ġisem tagħha lill-verb ta' dik l-ospitalità semmija fundamentali tgħidilna kollox dwar l-istil ta' Marija li l-Vanġelu ma jgħid xejn dwar l-elf akkoljenza oħra tagħha imma li mhux diffiċli nintebħu bihom. Qatt ma ċaħdet lil ħadd Marija u kulħadd sab kemm għaddel tagħha. Bil-ġirien ta' dara għal sħaba li kellha f'Nażaret, bil-qraba ta' Ġuseppi għal ħbieb ta' Bina f'Żożitu, mill-foqra tar-raħal għal Pellegrini li kienu jieqfu għandha, minn Pietru bidmuh f'għajnejh wara t-tradiment, għal Ġuda li forsi dik il-lejla ma sabiex id-dar u allura eżis semmija nerġgħu nduru lejha lil din omna li lesta biex tismana u ngħidula Santa Marija marra li tilqa' ejna nilqgħu il-kelma fil-ġewwieni tal-qalb tagħna, jiġifieri nifhmu bħalma qaraft tagħmel int kif Alla jidħol fil-ħajja tagħna. Nkomplu ngħidula Santa Marija mara li tilqa' għenna nilqgħu il-kelma fil-ġewwieni tal-qalb tagħna, jiġifieri nifhmu bħalma qaraft tagħmel int kif Alla jidħol fil-ħajja tagħna. U ma jħabbax fuq il-bib tagħna biex jisfrattana, imma biex jimla bid-dawl tiegħu is-solitudni tagħna. Ma jidħolx f'darna Ġesu biex jorbtilna jdejna bil-manetti imma biex iroddilna il-gost tal-libertà vera. Dan nafuh semmija spissu il-biża' minn dak li hu ġdid li lilna ineħħilna l-ospitalità lejn il-mulej li jiġi għandna. Il-bidliet idejquna u billi hu dejjem iħawwad il-ħsibijiet tagħna ipoġġi fid-dubju il-pjanijiet tagħna u fi kriżi iċ-ċertezzi tagħna. Kull darba li nisimgħu il-passi tiegħu nevitaw li niltaqgħu ma' dan Ġesu. Nistaħbew wara xi xtiebi tagħna bħala dam wara s-siġar tal-Eden. Marija, urina kif Alla jekk iħawdilna l-proġetti tagħna, dan ma jagħmlux biex jirvinalna l-festa, jekk itajrilna n-nas tagħna, dan mhux biex jisirqilna l-paċi u meta nkunu ilqajnieh fil-qalb tagħna anki ġisimna jilma bid-dawl tiegħu. Santa Marija, mara li tilqa' għatina l-ħila li nwettqu ġesti ta' ospitalità magħhudna għaddejjin minn żminijiet ibsin fejn il-periklu li niġu misruqa mill-ħażen tal-oħrajn iġalna ngħixu wara bibien imsakkra u sistemi tas-sikurtà. M'għadniex nafdaw wieħed lil ieħor, kullimkien naħsbu li qed jonżbuna. Is-suspett sar il-ħobża ta' kuljum fir-relazzjonijiet mal-proxmu. Il-biża' li niġu mqarqin olla rasu iktar mill-istint ta' solidarjetà li wkoll inġorruh ġo fina u l-qalb tinqasam f'elf biċċa wara l-kanċelli tal-ħitan tagħna. Xejjen nitolbuk Marija id-diffidenzi tagħna. Oħroġna minn wara trunċiera tal-egoiżmu kategoriċi tagħna. Xejjen nitolbuk Marija id-diffidenzi tagħna nerġgħu ngħidula. Oħroġna minn wara it-trunċiera tal-egoiżmi kategoriċi tagħna. Ġib fix-xejn il-ktajjen tal-liġi tal-azzar. Wessa l-eluq eremitiku tagħna fil-konfront ta' minu differenti minna. Ġerra fil-frontieri tagħna, il-frontieri kulturali qabel dawk ġeografiċi.
dawn tal-aħħar issa qed iċedu taħt l-impatt tal-popli l-oħra, imma tal-ewwel jibqgħu sodi daqs il-blad. Issa li qed ikollna nilqgħu il-barranin fil-ġisem tal-art tagħna, ejna Marija biex nistgħu nilqgħuhom ukoll fil-qalb taċ-ċiviltà tagħna. Santa Marija Mara li tilqa' ostensorju tal-ġisem ta' Ġesu imniżżel mis-salib, ilqana fuq ħoġrok meta aħna wkoll inkunu ħadna l-aħħar nifs. Agħti lill-mewtana il-kalma fiduċjuża ta' min iserraħ rasu fuq l-ispalla tal-om u jorqod seren. Żommna l-ftit ħin fi ħdanek, l-istess kif żammejtna fil-qalb tiegħek ħajjitna kollha. Wettaq fuqna r-ritwali tal-aħħar tisfija, Marija, u fl-aħħar fuq dirajk wassalna f'riġlejn l-Etern, għax huwa biss jekk tirrappreżentana int sagrament tal-ħlewwa li nistgħu insibu ħniena Marija Omna. Nsellek u nirringrazzjak li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.